Mill-kappella ta' San Klement għall-qalba tal-belt biex jiċċelebraw l-ewwel erba' ta' wara l-Għid magħruf aħjar bħala l-festa ta' San Girgor. Wara purċissjoni ta' adorazzjoni huma bosta li kienu jinżlu sax-xatt ta' Marsa Xlok ftit minuti l-bogħod biex jaqbżu qabża fl-ilma wara x-xhur kifra tax-Xitwa. Din il-festa hija xut ta' tradizzjoni antika u twemmin Kristjan f'pajjiżna. Etienne Schembri li jitkellem fuq il-kultura u għandu għall-qalbu ż-Żejtun spjega li din it-tradizzjoni tal-festa ta' San Girgor l-erba' ta' wara l-Għid il-Kbir tmur lura ferm. Ħadd ma jaf eżattament għaliex m'hemm xejn dokumentat, iżda jista' jagħti wkoll il-każ illi din ma kienet xejn marbuta mal-weda minħabba l-imxija tal-festa, il-kantur flok kien joqgħod jiġi jiġbor il-qbiela tal-eliqi ftit kienu rabtu din il-ġurnata tal-erba' fuq l-Għid il-Kbir li jiġi fiż-Żejtun u fil-madwar jinġabru ħdejn il-Knisja ta' San Girgor x'aktarx u li jiġbor il-qbiela minn hemmhekk wara li titqaddes qudiesha. Iż-żwieten sa dan it-tant iħarsu lejn din il-festa b'tama biex xi darba f'dan il-jum l-Arċisqof jaħtaf l-opportunità biex forsi jħabbar b'dikriet elevazzjoni fit-titlu tal-Knisja ta' Santa Katerina. Illum il-ġurnata nħarsu lejn San Girgor forsi xi darba l-Arċisqof jiġina b'figolla kbira u dak li jenna nitolbu għalih forsi li din il-Knisja tagħna tiġi elevata b'xi titlu. Jitjunna forma ta' figolla u jiġi jagħtina dan id-digriet fuq ċertifikati li nkun nistgħu nwaħħluh fil-Knisja. Intant waqt qudies fil-Knisja ta' San Girgor, l-Arċisqof Charles Xikluna semma fatt kurjuż marbut ma' din il-festa beruq Fondi. Waħda mill-affarijiet sbieħ ta' wara t-tieġ kien li l-arusa lill-mara tiegħu ir-raġel miż-żewweġ ġdid f'jamant biex żarbu niżaqżaq iġiba hawnhekk. Jieħdu pjaċir jaraw dak il-pellegrinat sabiħ bil-konfraternitajiet u l-isqof Josem li jasal hawnhekk u mbagħad kienu jinżlu Marsa Xlok jieklu xikla tajba u xkun hemm xi żgħażagħ jagħmlu l-ewwel għawla. Filwaqt li din is-sena l-purċissjoni ma saritx u l-Knisja kienet magħluqa għall-pubbliku, f'Marsa Xlok xorta waħda kien hemm min it-tanta xortieħ u mar jom l-ewwel għawma din is-sena.